Dun David Muscat ġie msejjaħ id-depo wara l-kumment li għadda meqjus bħala diskors ta' mibegħda u omofobiku. Nifmu l-saċerdot ġie interrogat. Kien ONE li żvela dan il-fatt wara li n-nies li tkellmu ma' dan l-istazzjon għalulna li lemħu lil Dun David Muscat ħireġ mid-depo u imbagħad jaqsam faċċata l-Kurja. Informazzjoni li għandu fideh ONE hija li s-saċerdot ġie msejjaħ mill-Arċisqof għal-laqgħa. L-erba' ONE irrapporta li Dun David Muscat qal li jekk xi ħadd ikun omosessuali ikun qar minn meta persuna tkun imxajtna. Dan wara l-qtil ta' Paulina Marija Demska u li dwar il-każ hemm suspettat Ebner Akulina. Muscat li huwa qassis kontroversjali qal jekk is-suspettat ta' dan il-qtil makabru huwa omosessuali jew bisessuali din tkompli żżid mad-diżordni ta' din il-persuna. U qabbel dan bħal meta wieħed ikollu l-pressjoni għolja, it-sokkor u kanċer f'daqqa. Dun David Muscat qal kif din il-persuna teħtieġ li jkollha l-għajnuna hekk kif il-possessjoni hija l-inqas gravi iżda li tkun omosessuali jew kif sejħilha hu gejjaġni hija qar. Il-kummenti kontroversjali ta' Fr Muscat ġabu l-kundanna ta' bosta u f'omelija waqt il-quddisa tal-Epifanija, l-Arċisqof ta' Malta Msejjaħ Charles Xikluna talab maħfra anki mill-ġenituri ta' persuni LGBTIQ+ u saħaq li se jieħu passi. Il-kull min huwa mweġġa minħabba kliem ibes li sema' lill-ommijiet, il-missirijiet, lill-ħut, lill-familji ta' persuni gej li llum iħossuhom mhux biss imweġġajn imma traduti mill-Knisja li tant iħobbu. Jiena ngħidilhom nitlobkom maħfra u nieħu l-passi biex dawn l-affarijiet ma jerġgħux isiru. Itolbu ħafna lija għax li jkollok familja kbira, kultant anke l-imsaren igergru ġo l-istonku. L-Arċisqof ma qalx tip ta' azzjoni se jieħu fil-konfront tal-qassis u baqa' ma weġibx għall-mistoqsijiet mibgħuta lilu minn ONE dwar l-azzjonijiet li se jieħu fil-konfront ta' Fr Muscat. Brabta mad-diskors tas-saċerdot, il-Ministru għall-Inklużjoni Ġulja Farrugia Portelli talbet lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jinvestiga dak li ntqal minn Dun Muscat. Dan fil-waqt li fuq il-programm Pjazza mxandar fuq ONE, il-Ministru għall-Ugwaljanza Owen Bonnici kundanna dan id-diskors tas-saċerdot u sejjaħlu bħala diskors ta' mibegħda.